Mibdul il-programm ta' investiment individwali dan wara li l-Gvern semma u konsulta mal-imsieħba soċjali involuti tul dan il-programm. Ħabbar dawn il-bidliet il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza tal-aħbarijiet tar it-tnejn filgħaxija fejn fija ta' dettalji ta' dawn il-bidliet. Fosthom hemm iż-żieda fl-ammont ta' flus u l-aspett investiment fi proprjetà b'konnessjoni mal-programm. Fi kliem il-Prim Ministru stess l-għanewlieni tal-programm u li jsaħħaħ diversi oqsma soċjali u jkabbar il-ħolqien ta' xogħol. Kollu skop u skopijiet ċari ħafna spelled out li ħajkunu fost oħrajn l-edukazzjoni, proġetti li għandhom xaqsmu mal-edukazzjoni, proġetti li għandhom xaqsmu mar-riċerka, kif ukoll ma' innovazzjoni. Nitkellmu dwar proġetti li għandhom xaqsmu mal-ħolqien ta' xogħol ġdid u mal-implementazzjoni tal-istrateġija nazzjonali tagħna fuq Jobs Plus, fuq strateġija wkoll sabiex ikollna jobs aħjar u inqas prekarjat. Ħajkonna wkoll waħda mill-għanijiet ta' dan il-fond proġetti soċjali u dwar saħħa pubblika. Sabiex wieħed jibbenefika mill-programm irid jinvesti minn tal-inqas €1,150,000. €650,000 minnhom se jmorru għal kontribuzzjoni nazzjonali, €150,000 minnhom imorru f'bonds u stocks tal-Gvern. Il-programm mhux se jitmexxa mill-Gvern imma minn Board of Trustees. Il-30% l-oħra mdaħla minn kull applikazzjoni tal-IIP se jmorru fil-Kaxxa ta' Malta. Bidl-oħra fil-programm kienet li l-individwu jrid jinvesti fi proprjetà b'minimu ta' €350,000. Min mhux lest li jixtri proprjetà jrid jikri bl-inqas ammont ikun dak ta' €16,000 fis-sena. Kemm min jikri u min jixtri jrid jagħmel dan għal minimu ta' 5 snin. Bidla radikali oħra hija l-element ta' konfidenzjalità fejn se jkunu qed jiġu pubblikati l-ismijiet ta' min se jibbenefika mill-istess programm. Il-proċess sabiex wieħed jibbenefika minnu se jkun għal minimu ta' 6 xhur u massimu ta' sentejn. Intant il-programm mistenni jkompli għaddej sakemm jilħaq l-1800 persuna li jissieħbu fil-programm ta' ċittadinanza. Preżentament in-numru ta' persuni li jingħataw ċittadinanza fis-sena ilaħħaq il-medja 1000 persuna.